Ir-roħs fit-tariffi tal-elettriku għan-negozji b'25% ma jfissirx li l-istess negozji huma inċentivati biex ma jinvestux f'sorsi ta' enerġija alternattiva. Eżempju ta' dan hija l-kumpanija Harvest li tikkonsma mal-miljun unit ta' elettriku fis-sena b'nefqa ta' 170,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Marka Kwilina spjega li bilan il-kumpanija tifranka mill-konsum tal-elettriku kien installat apparat magħruf bħala Solar Cool System, apparat li jkessaħ u li jħaddem permezz l-enerġija mix-xemx u permezz tiegħu il-kumpanija Harvest se tifranka sa massimu ta' 70% fil-konsum tal-elettriku. Għalkemm m'għandika xifri preċiżi, Kwilina qal li din l-inizjattiva flimkien ma' roħs fit-tariffi huma importanti għall-kumpanija. Bħal-elettriku naħseb hija ġlieda ta' kull kumpanija li tipprova tirriduċi l-ammont ta' units, però bid-diversità ta' xogħol ma tistax tagħmel flat rate u tkun taf kemm se tifranka. Però ovvjament il-miżuri huma effettivi minn Marzu li ħajkun hemm roħs ta' 25%. Il-flus ifrankati fl-elettriku jagħti lok għal investiment ġdid. Seb kull negozju li jifranka fl-enerġija u f'kull frankar, naħseb l-idea tkun li tarġa' tinvesti u tkabbar in-negozju tiegħek. Dwar il-ħtieġa li jittaffa l-pis tal-infiq fuq l-enerġija minn negozji, tkellem ukoll il-Ministru Chris Cardona li kien preżenti għall-inaugurazzjoni tal-apparat il-ġdid. Il-Ministru Cardona żied jgħid li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jħaddem politika li żomm ir-ritmu ta' tkabbir ekonomiku li qabad pajjiżna u li huwa rikonoxxut minn istituzzjonijiet barranin.